Għanna pajjiż mingħajr direzzjoni, orfni minn missier tal-familja li qed iħalli lil uliedu għal rieħhom. Kien dan il-messaġġ tal-avukat Joe Giglio waqt dibattitu fuq il-programm NetLife fejn ipparteċipaw ukoll ix-xandar Pepi Azzopardi u l-avukat Robert Musumeci. Dibattitu li fost l-oħrajn iddiskuta il-pandemija. L-avukat Giglio sostna li fix-xhur tas-sajf il-Prim Ministru Robert Abela ta' sens ta' tama falsa il-bogħod mir-realtà vera tal-imxija tal-COVID-19 f'pajjiżna u insista li issa aktar minn qatt qabel hemm bżonn jibda jmexxi u jagħti direzzjoni lill-poplu. Għandek bżonn bħala missier tal-familja toqgħod bil-qiegħda u titkellem mat-tfal tiegħek u tgħidilhom isma' aħna bħalissa is-sitwazzjoni tagħna hija hekk u hekk. Minħabba f'dan aħna rridu nieħdu dawn id-deċiżjonijiet. The Prime Minister has to lead. And to lead, he has to give direction. Fid-dawl tal-każi pożittivi dejjem jiżdiedu b'numru ta' assoċjazzjonijiet mediċi jisħu li s-settur tas-saħħa daqt jispiċċa rkubteħ u b'appell wieħed wara l-ieħor lill-Gvern ta' Robert Abela sabiex jieħu azzjoni immedjata u deċiżiva bilan li jitrażżan it-tixrid persistenti ta' dan il-virus. Pepi Azzopardi insista li hemm bżonn tal-preżenza tas-Superintendent tas-Saħħa u li jiġi ddikjarat stat ta' emerġenza tas-saħħa pubblika. Illi għandu jkollna il-professor Gawċi bħalissa tmexxi l-istorja għax kellha tkun li tibqattina id-direzzjoni medika. Pepi Azzopardi ddeskriva d-dikjarazzjonijiet li għamel Robert Abela f'nofs din il-pandemija fosthom li l-mowġ qiegħed fil-baħar u li l-COVID jinsab warajna bħala paroli żejjed dovut għan-nuqqas totali ta' esperjenza bħala Prim Ministru. Paroli li llum jidher ċar li kien wieħed mingħajr ebda bażi. L-esperjenza ma kellux ta' Prim Ministru għal affarijiet żejda. Minnaħa l-oħra, l-avukat Robert Musumeci attribwixxa sentiment fals li wassal il-mexxej Laburista mal-fatt li huwa jrid jibqa' jitma' sentiment pożittiv li kienet iwassal lil partitarji tiegħu l-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Għaliex fil-mument illi dan is-sentiment jibda jmajna, il-Partit Laburista jista' jkollu problemi strutturali hemm barra. U Robert Abela allura irid isib il-bilanċ. Dan fil-waqt li Musumeci ammetta li bla dubju l-kliem li jingħad u d-deċiżjonijiet li ttieħdu mill-Prim Ministru Abela setgħu saru b'mod differenti. With hindsight, wieħed jista' jgħid isma' jiena stajt nuża kliem flok ieħor. Bla dubju ta' xejn jista' jkun hemm deċiżjonijiet li ttieħdu setgħu jittieħdu aħjar, ġieli mhux qed nikkontesta dak bl-ebda mod. Francesco Catania, għal Net News.